Sa darba minnhom sa kien anki ġera warajja b'mannara, tkissir ta' flix kien fuq rasu. Dan kollox quddiem it-tfal. Din kienet biss waħda mill-aggressjonijiet li waslet lil din il-mara biex titlob għas-separazzjoni 8 snin ilu. Proċess li sal-lum għadu ma ġiex konkluż. Tmur lura fi żmien tiftakar ix-xeni quddiem għajnejha ta' meta kienet tiddefendi l-tfal tagħha. It-tfal dejjem ipproteġejthom jiena, ġieli sakkart anke lit-tifel fil-kamra tas-sodda tiegħu. U hu ġieli qabeż mill-tieqa tiegħu għal ġol gallerija tal-bniet li kienet tkun perikoluża li ħaresqat kieku kellu jaqali għax kien hemm solar fix-xaft, ma jagħtix fejn jidher joħroġ in-nakil so jtihom f'rashom u fir-ras id-binġil ma jidirx. Allura jiena qatt ma kont nista' niġi jemnuta. Ir-raġel kien ibati b'kundizzjoni li jgħidula bipolar, f'mument minnhom iħobbok u f'mument ieħor jobodok. Anke meta kienet tqila, il-mara sfat imsawta. Jiena meta kont fi 3 qalat tqila bit-tfal dejjem kont inkun marrida, ir-raġuni kienet illi kien itini daqqit fil-kliwi jew zaqqi meta kont inqum buġieħ kbir. Din il-vjolenza domestika saret fuq mara li minn persuna biqli sostanzjali minn negozju ta' missiera spiċċat persuna li tgħix bir-relief. Mimlija djun li għamel ir-raġel tagħha li falsifika l-firma tagħha u għadda in-negozju fi semħuh biex hu sar miljonarju. Il-qorti sabet li raġel u lil ħuħ ħatja ta' frodi fil-waqt li tneħħiet il-warrant tan-notar li għadda l-proprjetà tal-koppja fidejn hu ir-raġel. Rapport tal-Ombudsman ta' raġul lil mara u qal li f'dan il-każ id-Dipartiment tat-Trade kellu nuqqasijiet serji. Iżda id-deċiżjonijiet tal-Ombudsman m'għandhomx effetti eżekuttivi u għalhekk baqgħet ma natax rimedju. Fajnejn il-mara hemm ħafna ġieħ, iżda wkoll ħafna tama. Lej il-futur jiena qed prova inqum għax dejjem iġġilittila l-ħajja. Dejjem iġġilittila. Li għalmenu ma jagħmlux hekk il-ħadd ieħor. Dik li għamlitni li niġi anke li nitkellem miġuwa. Ma nafx jista' jsir għax jiena l-korruzzjoni li rajt miegħi waħda wara l-oħra.